Kif imwiet mill-Prim-Ministru Joseph Muscat fl-aħħar ġimgħat, il-budget tal-2015 jinkludi numru kbir ta' proġetti innovattivi maħsuba għas-ħubija bejn il-Gvern u l-Privat. Għal dan il-għan il-Gvern waqqaf il-kumpanija Projects Malta illi għandha l-għan li tidentifika inizjattivi bejn il-Gvern u l-Privat fl-istess ħin li tikkordina l-ħidma biex jitwettqu dawn l-inizjattivi. Fost il-proġetti maħsuba b'dan il-mod hemm lukanda f'Bigi. Il-Gvern jemmen li l-akwati ta' Bigi fejn hemm il-proġett tax-Ċentru Nazzjonali tax-Xjenza jista' jkun ukoll ċentru turistiku ewlieni fil-Mediterran. Is-ħubija mal-privat se servi wkoll biex jinħoloq proġett innovattiv biex iċ-ċentru tas-saħħa ta' Bormla ikun immodernizzat. Il-Gvern għandu l-pjan li ċ-ċentru jkun żviluppat u mħaddem mill-privat għalkemm is-servizz se jibqa' b'xejn għall-pubbliku. Proġett ieħor b'dan il-motu li se jsir fin-nofsinhar tal-pajjiż huwa l-binja ta' parkeġġ ta' madwar 370 karozza ġewwa Santa Margherita f'Bormla. Minn barra l-parkeġġ il-proġett għandu jkollu faċilitajiet sportivi u kummerċjali. Fil-budget ħabbar ukoll li l-Gvern qed ifassal master plan għaż-żona tal-Isptar San Luqa. Meta dan il-pjan ikun lest, il-Gvern se joħroġ sejħa l-interess biex dan is-sit illi l-maġġor parti tiegħu tħalla mitluq jiġi żviluppat b'mod li jkun ta' benefiċċju għall-eżiġenzi tal-poplu l-aktar foqsma relatati mas-saħħa. Fil-qasam tas-saħħa il-Gvern waqqaf il-kumpanija Medical Plus illi se tidħol f'arranġament ma' speċjalisti fl-Isptar Mater Dei. Dan se jwassal biex fil-waqt li jiżdiedu n-numru t-operazzjonijiet fil-ġurnata tax-xogħol, il-professjonisti jibqgħu għaddejjin b'numru t-operazzjonijiet fit-tmiem il-ġimgħa. Il-Gvern qed iħares ukoll lejn proġetti mal-privat fuq xogħol ta' tisbieħ u manutenzjoni. Projects Malta qed taħdem ukoll fuq sħubija mal-privat biex jiżbieħ l-ambjent urban f'pajjiżna. Fost il-mili tal-proġett hemm tisbieħ ta' toroq bilan li mhux biss isir titjib estetiku, iżda wkoll titjib b'rabta mandafa. Inizjattiva oħra hija dik ta' żvilupp flimkien mas-settur privat ta' bajjiet li bħalissa ma jintużawx għaliex mhumiex aċċessibbli għal pubbliku, dan b'rispett sieħ lejn l-ambjent. Fil-budget għandha tkun studjata wkoll il-possibilità li flimkien mal-privat jinbena breakwater bejn il-Belt Valletta u Taslima. Dan bilan li faċilita l-iżvilupp ta' jott marinas u faċilitajiet oħra fl-akwata. Fil-waqt li hemm ukoll il-ħsieb ta' public-private partnership għal trasport ta' taħt l-art u fuq il-baħar fil-Belt Valletta.